Waħda mill-akbar ostakli li jiffaċċja kull min jiftaħ kumpanija huwa l-kapital. Biex jgħin f'din l-isfida l-Gvern ħabbar li qed jikkunsidra s-sistema tas Seed Capital. Is-Seed Capital huwa mmirat biex il-Gvern jgħin fil-finanzjament ta' intrapriżi żgħar u medji permezz ta' inċentivi fiskali. Dawn ikunu lilin mill-metodi tradizzjonali bħas-self mill-banek. Claudine Kassar, iċ-Chairman tal-Erd Group, tkellmet dwar il-ħtieġa tagħha. Nemmen li setejn biex tinkoraġġixxi iktar żgħażagħ u mhux żgħażagħ biss għax tista' tibda business f'kull età fil-ħajja biex jiftħu business u hekk tkattar l-ekonomija tikollok iktar impjiegi. Waqt żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera, Kassar faħret ukoll it-Training Aid Framework. Din hija inizjattiva importanti ħafna, speċjalment fil-kumpaniji tal-ICT u kumpaniji li huma on the cutting edge, huwa importanti ħafna li jkun hemm investiment training kostanti għall-istaff tagħhom. Allura jekk ikollok naqrajnuna mill-gvern jgħin biex inti l-budget li għandek forsi tirdupjaħu l-istaff jibbenefika anke iktar. Il-Training Aid Framework huwa font li minnu jibbenefikaw dawk li ħadmu u li joffru taħriġ lil ħaddiema tagħhom. Taħriġ meħtieġ biex aktar Maltin jieħdu l-postijiet tax-xogħol li jinħolqu. Il-settur qed jikber brata inkredibbli, ġifieri anke semmejna li pereżempju l-iGaming kiber b'16%, ġifieri dan ifisser li l-ħin kollu nfittxu n-nies. U mhux qegħdin niġġeneraw biżżejjed nies minn Malta biss sabiex nimlew id-domanda. Il-kumpanija timpjega 45 persuna u qed tippjana li tkompli tikber. Qed nippuntaw li fil-ġimgħat li ġejjin nikbru b'10% u jekk nibqgħu sejrin bir-rotta li sejrin is-sena d-dieħla għandna ndaħlu ammont konsiderevoli ta' staff. Waqt iż-żjara tiegħu José Herrera tenna l-appoġġ tal-Gvern lejn kumpaniji bħal l-Erd Group u għażiet jgħid li dan il-Gvern jibqa' wieħed favur in-negozju u dan joħroġ ċar mill-inizjattivi mħabbra fil-budget.